Kważi 3000 ruħ tilfu il-punti fl-ewwel xahar minn mindu daħlet is-sistema tal-punti minħabba kontravenzjonijiet li jagħmlu fit-toroq Maltin. Minn dawn kollha 3 persuni kellhom il-liċenzja tal-karozza irtirata wara qabżu 12 punt matul ix-xahar ta' Diċembru. Jirriżulta li dawn it-3 persuni huma sidien ta' kumpaniji b'ħafna karozzi u ma kinux konxi ta' kif taħdem is-sistema. Intant il-maġġoranza ta' dawk li bdew jitnaqsulhom il-punti kien minħabba sewqan eċċessiv. Fil-fatt ftit aktar minn 2000 minnhom qabżu il-limitu tal-veloċità sa inqas minn 15 il-kilometru fis-siegħa aktar, filwaqt li 289 sewwieq għamlu dan b'iktar minn 15 il-kilometru fis-siegħa. Ftit aktar minn 200 sewwieq tilef il-punti għax ma bdiex is-sinjali ta' traffiku filwaqt li ftit aktar minn 100 sewwieq inqabad juża t-telefon ċellulari waqt li qed isuq. Fost dawk li tnaqsulhom il-punti hemm kważi 130 sewwieq li għandhom il-liċenzja bi probation. Dawn tal-aħħar kienu diġà fuq sistema tal-punti għal 3 snin.